Kif il-ġimgħa 25 ta' Marzu jaħbad il-Jum Internazzjonali għall-eliminazzjoni tad-diskriminazzjoni razzjali, l-Unjoni Ewropea tinsab fuq id-dimnet fl-isforzi sabiex tqajjem kuxjenza dwar id-drittijiet fundamentali taċ-ċittadini Ewropej. Il-kampanja #RightHereRightNow li tniedet f'Diċembru tal-2021 għandha lan li tqajjem kuxjenza billi tiffoka fuq id-drittijiet tal-libertà tal-espressjoni u tal-informazzjoni, l-ugwaljanza bejn il-ġeneri, id-drittijiet tat-tfal u dritt tal-proċess imparzjali. Għal kull wieħed minn dawn id-drittijiet din il-kampanja tagħti informazzjoni tanġibbli dwar fejn wieħed għandu jfittex rimedju f'Malta u fil-pajjiżi kollha li jiffurmaw parti mill-Unjoni Ewropea. Iċ-Charter ta' Drittijiet Fundamentali tal-Unjoni Ewropea jipproteġi dritt tal-libertà tal-espressjoni u tal-informazzjoni u jipproteġi wkoll id-drittijiet tal-medja sabiex il-ġurnalisti li jkunu jistgħu jwettqu xogħolhom b'mod libru u indipendenti. F'Malta 87% ta' dawk li esperjenzaw diskors ta' mibeda u forom oħra ta' diskriminazzjoni spiċċaw xorta ma rrappurtawx.